Jekk fir-referendum tal-11 ta' April il-poplu jivvota favur li tibqa' deroga li tippermetti l-kaċċa fir-rebbija, l-istaġun għal din is-sena jiftaħ 3 ijiem wara. Ħabbar dan il-Gvern li kien qiegħed jaġixxi wara r-rakkomandazzjoni tal-Kumitat Ornis. L-istaġun tal-kaċċa jagħlaq il-ħamis 30 ta' April biex bekk il-kaċċa tkun permessa għal 16-il jum biss tul l-istaġun tar-rebbija. Kien il-Gvern stess li fi stqarrija għamilha ċara li l-ftuħ tal-istaġun jiddependi mir-riżultat tar-referendum. B'din id-deċiżjoni, persuni eliġibbli li għandhom il-liċenzja tal-kaċċa valida jistgħu japplikaw għal liċenzja speċjali għal kaċċa fir-rebbija mit-2-23 ta' Marzu sas-Sibt 28 ta' Marzu. Huma jridu jagħmlu dan f'wieħed mill-uffiċini tal-Malta Post waqt il-ħinijiet tal-ftuħ tagħhom. Il-liċenzja speċjali tal-kaċċa fir-rebbija mhix trasferibbli, hi suġġett għar-riżultat tar-referendum u tippermetti biss il-kaċċa għal gamim u s-summien u l-ebda speċi oħra. Il-kwota komplessiva għal kaċċa fir-rebbija hija ta' 11,000 gamima u 5,000 summina biss. Fl-istess jum li ħarġet din l-aħbar, il-kampanja favur il-kaċċa fir-rebbija tkellmet favur il-bilanċ, is-sostenibilità u r-responsabilità. Fil-manikat tal-kelliema tal-kampanja iva qalu li dan hu post li jissimbolizza l-bilanċ, dan għax fih il-kaċċa ssir sal-10 ta' filgħodu biss. Huma żiedu li rapporti xjentifiċi pubblikati dan l-aħħar juru li ż-żewġ speċi li għalihom issir il-kaċċa għadhom f'popolazzjoni kbira ħafna u f'firxa ġeografika wiesa'. Huma fakru wkoll li fit-92% tar-rebbija ma jkunx hemm kaċċa. Qalu wkoll li matul il-kumplament tas-sena il-kaċċaturi ma jifqux iwettqu xogħol ta' konservazzjoni u minn dan igawdi kulħadd, anke min għall-kaċċa ma joħroġ jew kontrija. Filwaqt li nnotaw b'sodisfazzjon li naqsu l-każi ta' kaċċa illegali huma kkundannaw kull qatt illegali. Intant, huma kkundannaw ukoll vandaliżmu li sar fuq wieħed mill-billboards tagħhom fir-Rabat.